Il-laqgħa tal-Prim Ministru, il-Ministru tal-Finanzi u l-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli mal-ħaddiema tal-Enemalta suppost kellha ssir mingħajr mezzi tax-xandir. Iżda għal xi raġuni inħarġet sejħa l-mezzi tax-xandir madwar 2 u nofs biss qabel il-laqgħa, minkejja li kienet ilha ppjanata għal numru ta' jiem. Iżda il-ħaddiema kienu mimwiegħda bil-kontra. Konna mwedin li kameras u press waqt il-meeting mal-Prim Ministru ma kellux ikun hemm. Laqqas żammew dik il-weda magħna dawn ħajżomm il-weda li jżommilna l-ġob. Waqt il-laqgħa spikkaw il-mistoqsijiet tal-ħaddiema dwar il-futur tal-impjieg tagħhom. Il-kliem li smajna orrajt sabiħ tajjeb. Però meta tkun qed titkellem u tkun qed titkellem mal-managers tal-kumpanija fejn jidħlu collective agreements, fejn tidħol compliments fuq ix-xogħol. Dak ġieli huwa l-oppost li qegħdin ngħidu illejla. Pereżempju fuq l-impjant il-ġdid, għadna ma nafux eżatti kemm sejħu nies. Bil-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek jammetti li hemm bżonn li fil-futur joqsu l-ħaddiema mill-Enemalta. Ovvjament nafu li bl-eluq tal-Marsa bl-impjant iktar effiċjenti ta' Dellimara in-numru ta' ħaddiema fil-ġenerazzjoni sa jiġi illi għandna ftit iktar nies milli għandna bżonn. Anke wara l-laqgħa il-ħaddiem esprimew l-inċertezza li għaddejjin minnha. Sinjuri, bil-laqgħa li kellkom għall-Prim Ministru u għall-Ministru Tonio Fenek qed tħossukom moħħkom mistrieħ li għandkom ix-xogħol garantit? Le, jiena nemmen li iktar kważi tħawwadna għax qed idur mal-mistoqsijiet tagħna milli rrispondihom konkretament. Jidher li l-pjan tal-Partit Laburista jidher li hu iktar ċar u speċjalment li Dr. Joseph Muscat għalinna illi hu għandu bżonna mhux aħna għandna bżonnu. Jidher li Dr. Joseph Muscat hu iktar kredibbli. Ma tistax tkun moħħok mistrieħ meta qiegħed jgħidilna li ħajkollna 70% tal-ġenerazzjoni mill-interconnector u 30% mill-power stations tagħna jien li naħdem fuq il-boilers u fuq sħabi jaħdmu fuq boilers u turbini mill-interconnector il-ġob tagħna ma jidirx sigur. B'impjan ġdid kif wedna ħadd ieħor iktar naħsbu li jista' il-ġob tagħna jibqa' sigur kif qiegħed illum. U oħra ċertu mistoqsijiet għal insijom jew qabilhom imma wara ndunajna li ma rridx jirrispondi ta' 70% ma rridx jirrispondi. Meta beħsiebu jibda jaħdem interconnector. Kien hawn minsaqsik fuq il-70% tal-interconnector. Ma naħsibx li tajtna tweġiba fuqha. Dwar il-kwistjoni tal-interconnector vera niskuża ruħi ma rispondejtix għax ma ktibtix ċara ma fimtix jum waqt li qed niktibha waqt li qed naqra. Kien hemm minsaqsa jekk hemmx possibilità ta' transfers u jekk permezz tagħhom u mhix ser jintilfu l-benefiċċji li akkwistaw ċertu ħaddiema tul 29 sena ta' servizz. Din biċċa xogħol li niġu trasferiti f'section żgħar. Għandi 29 sena servizz ex-apprentice. Għandi nitlef xift tal-allowance u l-festi. Ma ħsibx ġustani. Asbestos konna naħdmu fih bl-approċċ. Bil-Ministru tal-Finanzi ma jagħtix lanqas din il-garanzija. Min se jibqa' fis-sistema tal-ġenerazzjoni se jibqa' fis-sistema tax-xiftijiet. Tajjeb, issa jien ma nistax niggarantixxi li kulħadd se jibqa' fis-sistema tal-ġenerazzjoni għaliex nafu illi n-numru huwa ikbar. Oħrajn jgħidu li fl-Enemalta xi ħadd mibgħut mill-Prim Ministru huwa responsabbli minn prattiċi korrotti. Semmejtu riforma. Għalija riforma ma sbitx, mhux waħda biss, hemm ħafna. Dan il-għala għax min qiegħed jagħmel riformi, skuż il-kelma qed jagħmel ċuċati kbar. Għax fejn jaqbillu il-dak itih promotion u l-ieħor ma jtieħx xejn. U dan ma jistax nifhem il-għala hekk ir-ringrazzjament għalina minn bħali u dan barra affarijiet oħra biex ma ngħidx korruzzjoni li qed jagħmel. Min suppost qed jara dawn l-affarijiet għax GM għax qallu jmibgħut minnek biex joħsib dawn l-affarijiet ma jsirux.
ejja nżommu ma' suġġett. Is-suġġett huwa x-xogħol tagħkom u l-mistoqsijiet li għandkom dwar ix-xogħol. Ix-xogħol ma tiegħek. Ekku, sawar Għax jiena tagħni jekk ma nagħmilx dak xogħol, jiena ħin mix-xift